Il-viżjoni ta' pajjiżna hija waħda ċara li Malta tkun lider fil-Mediterran. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela meta refera għat-taħdidiet li kellu f'Ruma waqt il-laqgħa importanti li kellu mal-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni il-ħamis laqgħa li kompletturi li r-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi huma b'saħħithom ħafna. Waqt din il-laqgħa żewġ mexxejja qablu li traffikar tal-bnedmin jitfa' pressjoni fuq iż-żewġ pajjiżi. Il-Prim Ministru semma kif sa din il-ġimgħa stess rajna katastrofi fil-Mediterran fejn mijiet ta' nies li kienu rekbin fuq dajsa spiċċaw mitlufa fil-baħar viċin il-Greċja. Il-Prim Ministru Abela qal li pajjiżna ħadem biex jippreveni l-wasliet u li din hija strateġija li tibqa' l-aktar arma b'saħħitha kontra l-kriminali li jitraffikaw il-bnedmin. Robert Abela tkellem dwar kif din is-sitwazzjoni ilha urġenti u ma kienx hemm bżonn imutu mijiet ta' nies sabiex nifhmu li filwaqt li għandna ninsistu li kull stat membru tal-Unjoni Ewropea jagħmel il-parti tiegħu, hemm bżonn li jingħataw l-għodot u l-inċentivi meħtieġa sabiex pajjiżi bħal Libja ikunu f'pożizzjoni li jissieħbu huma wkoll fil-ġlieda kontra l-kriminali li qed jorganizzaw dawn il-vjaġġi. Irridu nagħmlu commitment ċar illi nagħmlu dak kollu possibbli biex nirreżistu milli jkollna mwiet fuq il-baħar. U jekk tgħid li hemmx soluzzjonijiet għal din l-isfida, hemm. Imma hemm mhux jekk taħdem Malta waħda, daqs tant ieħor mhux jekk taħdem l-Italja waħda sakemm pajjiż kbir l-Italja. Huwa żgħir wisq biex jiġġieled waħdu din l-isfida u mhux ġust illi l-Italja waħda, jew Malta waħda, jew l-Greċja waħda terfa' l-pis ta' din l-isfida massiva. Il-Prim Ministru Abela qal li fl-aħħar l-Unjoni Ewropea qed tara f'dan kollu iżdissa hemm bżonn li bil-fatti inwettqu miżuri flimkien mal-pajjiżi fl-Afrika ta' fuq li verament ibidlu l-status quo tal-imwiet li segwejna fil-Mediterran għal dawn l-aħħar 20 sena. Settur importanti ieħor li ġie diskuss matul din il-laqgħa kien l-enerġija. Matul l-intervista l-Prim Ministru Abela spjega li l-viżjoni tal-Gvern hija li l-Mediterran ikun lider fis-settur tal-enerġija u li Malta tkun lider fil-Mediterran. Il-Prim Ministru sostna wkoll kif pajjiżna huwa impenjat li jkun fuq quddiem-nett biex ir-Reġjun Mediterranju jsir ċentru ta' enerġija nadifa fil-viżjoni ta' Ewropa dekorbanizzata u indipendenti fl-enerġija. Dan jaqgħod ukoll mal-viżjoni li dejjem kellna bħala pajjiż li nkunu pont bejn l-Afrika u l-Ewropa, potenzjal ta' kurituri ta' enerġija nadifa li jistgħu jaqdu lill-Ewropa mal-potenzjal ta' enerġija rinnovabbli fil-pajjiżi ġirien fl-Afrika ta' fuq. Tur ta' enerġija li jagħti lill-Unjoni Ewropea l-indipendenza. U meta f'Malta konna ambizzjużi u għedna mhux biss il-Mediterran irid ikun ċentru ta' enerġija nadifa, ma edna wkoll illi naraw illi r-rwol ta' pajjiżna minkejja ċokon tiegħu li għandu jkun lider biex jirnexxilna naslu għal dan il-kunċett. X'dejjem tħaddidna dwar pajjiżna, dejjem rajna l-viżjoni ta' pajjiżna dejjem kienet li nkunu pont bejn l-Ewropa u l-Afrika ta' fuq, anke minħabba l-qagħda ġeografika tagħna. Sa fil-waqt li qabel konna narawh f'kuntesti differenti. Illum nemmen illi dak il-pont il-settur tal-enerġija qed itina opportunità unika li qatt ma kellna qabel bħala pajjiż. Hawn il-Prim Ministru Abela spjega li meta nitkellmu fuq dan is-settur, il-poplu Malti u Awċi kien l-uniku wieħed li kellu isserħan il-moħħ hekk kif il-Gvern iggarantielu stabbiltà fil-prezzijiet. Fl-isfond ta' swieq internazzjonali tal-enerġija l-isplodew il-fuq kell eksplużjoni fil-prezzijiet ta' enerġija. U kwistjoni wkoll ta' disponibilità. Id-deċiżjoni strateġika li ħadna kienet illi nżommu il-prezzijiet stabbli hemmhekk tajna isserħan il-moħħ lill-familji tagħna kif ukoll lin-negozji tagħna li jistgħu jippjanaw għal ġejjini tagħhom u dik l-istabbilità u s-serħan il-moħħ nibqa' nqisejna bħala priorità fit-tmexxija tal-pajjiż.